fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ek kif nibdew il-vjaġġ qaddis tar-Randan, ejjew nirriflettu fuq il-mixja tas-salvazzjoni li Alla ħejja lina bil-passjoni u l-mewt ta' Ibnu l-Waħdini, Ġesu Kristu. Din hija mixja li twassalna fil-qalba tal-misteru tal-fidwa, fejn kull pass ta' Sidna Ġesu fuq il-Golgota jiftħilna jnejna fuq l-imħabba li tissagrifika kollox. Nirriflettu fuq il-passi tqal li mexa Sidna Ġesu, mobbi bil-pis tqil u kiefer tas-salib. Din it-triq tfakkarna li l-mart tagħna, in-niket tagħna, id-dnubit tagħna ma baqgħux fuq spallejna biss, ġarrabhom huwa lina. U hekk kif inħarsu lejn dan il-misteru, niftakru li dan kollu ma seħħx b'kombinazzjoni, kif ipprofetizza ħafna snin qabel il-profeta Eżajija. Alla kien diġà wera li s-serf tiegħu kien se jġorr il-pis tal-bniedem u joffri lilu nnifsu għall-fidwa tagħna. Min kien jemmen dak li smajna u f'min intwera driħin mulej, bħal xitla kiber qudiemna u bħal minn art nixfa. Ebda sura ma kellu u ebda ġmiel biex inħarsu lejh, jew xi sura biex nitaxqu bih. Kien imżeblaħ u mwarrab mill-bnedmin, bniedem li bata u kien jaf x'inhu l-mart, bħal wieħed li n-nies jaħbu wiċċhom minnu. Bniedem imżeblaħ u aħna xejn ma qisnieh. Iżda hu refa' fuqu l-mart tagħna, tabba bin-niket tagħna. Aħna ħsibnieh bħal wieħed ikkastigat, mitluq minn Alla u miġjub fix-xejn. Iżda hu kien miġruħ minħabba fi dnubietna, misħuq minħabba fi ħżunitna. Għas-saħħa tagħna waqaf il-kastig fuqu u bis-swat tiegħu sibna l-fejqan tagħna. Aħna l-kol bħal naċ mitlufa, kull wieħed minna qabad triq għal rasu u l-mulej xeħed fuqu l-ħażen tagħna l-koll. L-ewwel stazzjon. Ġesu kkundannat għal mewt. Nadurawko Ġesu mberkuk għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Għalilhom Pilatu. U x'sa nagħmel b'Ġesu li jgħidulu l-Messija? Jiġbuh il-kol, salbu. U staqsihom, imma x'għamel ħażin? Huma aktar bdew jgħidu salbu. Imbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesu. Wara li taħ is-swat tajulhom biex isalbuh. Għalih bis-sjuf u l-bsaten, kull soldat ħareġ armat, qabduh rabtuh bil-ktajjer, għal-mewt ġie kkundannat. Missirna li inti fis-żawieġ u tqaddes ismek tiġi salvnatek u kull li trid inti fis-sena jittaklar. Imbirka inti fost il-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu.
Zamlina, Milenia, Vedete Constantisa, Vira che forza di fianco Gloria nel Messie, nell'Evento dello Spirito Santo. Invece al pastore, Giudeo, Stasina, Gesù, Maria Renalina, una plata Luisa, Atina. Gesù yita ama omni. Naduraw ko Gesù Umberto. Xkun għalikom u għan l-Ommu Marija. Ara, dan se ġib il-waqaw il-qawmin ta' ħafna Izrael. Se jkun sinjal minn Merur. U intu kol, se jinfidlek Ruben. Biex jinkixfu l-sirijiet moħbija fil-grupp ta' ħafna. U Robbu kienet tosqalba dawn il-ħwejjeġ kollha. Naduraw ko Gesù Umberto, għax ċabida kullha sejja fil-bejtna. Magħhom biex isalduh. Minna jisajlin, saldu għadja minn ċirredi, jismi xnu. Slimalik Marija, grazia Marija, il-Milenia, invita inti fost il-nisa, mbira il-flok sal-ġuftija Ġesu. Nistina l-inna t-isnarit, għadja t-isnarit, t-isnarit naħu, jikun il-rizin t-sema il-templar. Nistina l-Marija, grazia Marija, Gloria al Messie, nell'Evento dello Spirito Id-dajk kulilkom u lil-lolikom. Għaxaraw, għad jiġi żmien meta jgħidu jien jadik li m'għandix tfal. Prima di Marina, grazia Marina, Milenia, invita inti fost il-nisa, mbira il-flok sal-ġuftija Ġesu. Gloria al Messie, nell'Evento dello Spirito Santo. Yeah.
fis-Santu. Il-bejt tal-passjoni u l-mewt L-10 stazzjoni. Ġesu mrezza minn ħejġu. Naduraw li ġesu mrejku għax bħaliber kull martija fil-Bejtna. Meta waslu f'post jgħidu mill-Golgota, jiġifieri post il-qorrija, kam jixreb. Dawk li kienu għaddejjin daw jgħidu, iċaqalqu rashom u jgħidu, inti tħobb it-templu u fit-tlettijin kienu tibli. Salva lilek il-nifsek jekk inti bent Alla u inżel minn fuq is-salib. Viva lik Marija, grazzja mia, il-mulejja, il-birka inti fost il-nisa, il-birek il-frottan, il-fijan Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Saħħaħna biex indorru salibana kuraġġ. Għallimna nħobbu dik il-ġenerosità u rejtin. Naħfru bit-firtin u nerġgħu nqummu meta naqgħu. Ħadd-tattija kienet iġġib fejqan minn milu midru. Tama minn milu mibxur u faċi id-dinja tagħna. Ibqa' magħna fil-mixja tagħna. U wassalna dejjem lejn id-dar tal-qalmin tiegħek. Dan nitolbu f'ismek Qaddis